B'investiment ta' 9 miljun euro tlest uffiċjalment ix-xogħol kollu fuq il-kumpless sportiv tal-Marsa. Dan il-kumpless sportiv jikkonsisti fi 3 sulari ta' faċilitajiet sportivi u anċillari u joffri faċilitajiet sportivi tal-ogħla livell. Fl-aħħar fażi tlest ta' investiment f'courts ġodda l-isport tal-isquash u tan-netball fost oħrajn. Ma' TVM News tkellem il-kamp eżekuttiv ta' Sports Malta Mark Kutajjar. Il-faċilità li ħana nagaraw illum li hija l-aħħar parti ta' Qadil Kollana hija investiment ta' 9 miljun euro li ħatkun id-dar naturali tal-squash, weightlifting u netball u flimkien ma' partnership mal-privat se jkun hemm fitness center tal-ogħla livell. Dan kollu biex l-atleti Maltin ikollhom post fejn jitrenjaw tal-ogħla livell, nospitaw kompetizzjonijiet Ewropej u anke mondjali għax dan il-faċilità taffordja u anke nkomplu resqu iktar tfal żgħażagħ lejn l-isport. Waqt l-inawgurazzjoni tal-ftuħ uffiċjali tat-tielet u l-aħħar fażi tal-kumpless sportiv fil-Marsa, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-kumpless jikkonferma l-investiment kontinwu tal-Gvern fl-isport, fl-atleti u fil-futur tagħhom. Dr. Abela innota li b'dawn il-faċilitajiet il-komunitajiet sportivi issa jistgħu jgawdu ambjent modern, professjonali u aċċessibbli li jsaħħaħ it-taħriġ, il-kompetizzjoni u l-iżvilupp tal-atleti f'kull stadju tal-karriera tagħhom. Semma li investiment sportiv bħal dan se jkompli qiegħed lil Malta fuq il-mappa tad-dinja tal-kompetizzjoni internazzjonali. Żied li sena d-dieħla Malta se tilqa' il-Youth Commonwealth Games, parteċipazzjoni ta' 74 pajjiż differenti. Għalli dan l-avveniment ta' din il-portata wasal ukoll grazzi għal dawn l-investimenti u sostna li dawn se jkomplu jelevaw l-standards sportivi f'pajjiżna u jpoġġi lil Malta fuq il-mappa sportiva dinija. Dr. Abela innota kif l-investiment fil-qasam sportiv huwa parti minn viżjoni usa li biha l-Gvern qed ikompli jpoġġi l-isport bħala pilastru ewlieni tas-soċjetà billi jippromovi saħħa aħjar, dixxilpina, ħidma f'tim u sens qawwi ta' komunità. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, Sport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima tkellem dwar is-snin ta' ħidma fis-settur importanti tal-isport f'pajjiżna. Għalli matul is-snin riċenti kien hemm u se jkompli jkun hemm investiment kbir li permezz tiegħu pajjiżna jkompli jagħmel qabża ta' kwalità fis-settur.